Matul il-jum tal-ħadd il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia żar Smart City fejn saret wirja tal-Land Rovers. Adrian Delia ltaqa' ma' diversi membri fih dan il-klabb Land Rovers Owners Club Malta fejn espremew x-xewqa li f'Malta ikun hawn trakka ideali għal dawn it-tip ta' karozzi fejn ikunu jistgħu jipprattikaw dan l-isport. Adrian Delia tkellem ma' Net News fejn esprima l-bżonn li jingħataw widen daw kollha li għandhom xi delizzju għal qalbhom. Faċilitajiet sfortunatament qatt m'għandhomx, post fejn jitaqgħu sfortunatament qatt m'għandhomx. Rridu nifhmu li parti mis-soċjetà Maltija hija dak li inti wara li taħdem wara li tagħmel ġurnata tax-xogħol tiegħek kulħadd għandu dritt jipprattika l-isport id-delizzju tiegħu. U allura huwa obbligu tal-gvern u ukoll obbligu tal-oppożizzjoni li timbotta li tixpruna illi min ikollu dan it-tip ta' delizzju ukoll isib il-mezzi, il-postijiet idoni adattati fejn ikun jista' jipprattika l-isport tiegħu. Tul id-diskussjoni tqajmu diversi diffikultajiet li sewwieqa ta' dawn il-karozzi esperjenzaw, fosthom l-istigma li hawn li dawn il-karozzi kapaċi jagħmlu xi tip ta' ħsara fit-toroq Maltin. Adrian Delia ltaqa' ma' diversi membri li kien hemm preżenti, bit-dilettanti espremew passjoni sħiħa dak li jħossu li jixtiequ li jitjieb biex dan id-delizzju ikun fl-aqwa tiegħu f'pajjiżna. Wieħed mid-dilettanti qal li diversi Maltin ikollhom imorru barra minn Malta biex jipprattikaw dan id-delizzju fl-aħjar ambjent għalihom, kemm minħabba s-sigurtà u minħabba l-fatt li Malta m'hawnx trakka apposta għal dan l-isport. It-trakka li kienet fija matul dan il-jum ingħatat għalihom għal din l-attività biss u mespremew x-xewqa li jkollhom post stabbli għalihom fejn ikunu jistgħu jirranġaw l-art skont il-bżonnijiet tagħhom. Il-qilieħ li sar minn din l-attività mara Little Sisters of the Poor. Preżenti kien hemm ukoll il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley li kellim mal-Oppożizzjoni dwar l-isport Ryan Kallus u s-Segretarju ta' Team Sports Partit Nazzjonalista Andre Muscat.